Ilna sejrin ħafna fil-litra l-Ebrej, waqafna kemm darba u llum għandna l-aħħar messaġġ minn din il-litra fenomenali, mhux vera, illi urietna l-glorja u l-eċċellenza ta' Sidna Ġesu bħala l-qassis il-kbir tagħna illi bih għandna dħul liberu quddiem il-missier b'kuxjenza safja. Ħanaqraw l-aħħar parti tagħha l-konklużjoni, kapitlu 13 vers 20. Issa Alla taslim li ġab lura mill-imwiet il-Sidna Ġesu, ir-raj il-kbir tan-naġġ bid-demm ta' patt etern, ifornikom kull ħaġa tajba ħalli tagħmlu r-rieda tiegħu. U jagħmel fina dak li jogħġob f'għajnejh permezz ta' Ġesu Kristu, li lilu tkun il-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imma nappellalkom l-aħwa, issa portu dil-kelma ta' eżortazzjoni għax tibtilkom fil-qosor. Kunu għafu luħuna Timotju kien meħlus li miegħu jekk jiġi malajr qatt narakom. Selluli għal-mexxejja kollha tagħkom u għall-qaddisin kollha. Isellu għalikom dawk mill-Italja. Il-grazzja tkun magħkom ilkoll. Amen. Tajjeb. Franġisku ta' Assisi f'waħda mill-għanijiet sbieħ tiegħu jgħidlek. Għamilni sit strument ta' slim fejn hemm il-ħtija maħfra narra fik, fejn hemm id-dlam inkebbes dritt id-dawl u fejn hemm id-dubju fidi vera fik. Għandna sabiħa li tesprimi il-fiduċja u x'vera tagħna il-koll it-tfal talla, l-uliet eżis talla, li nħarsu lejh għall-barka tagħna. Fejn hemm il-ħtija maħfra narra fik. Dan tgħallimnih matul l-epistola lill-Ebrej x'vera. L-awtur urriena kemm ta' bilħaq Kristu il-qassis il-kbir skont l-ordi ta' Melkisedek. Mhux qassis kwalunkwe, ma qassis li m'għandux bżonn suċċessuri għalih il għaliex jibqa' dejjem. Qassis għal l-eternità anke fil-ġenna id-dritt tagħna għall-ġenna ikun illi aħna għandna medjatur għandna wieħed illi ħallas għamel tajjeb għal ħtijiet kollha tagħna. U allura kull min għandu s-sens taħtija nafu għand min nibagħtuh. Għand ħadd ħlief għand Ġesu Kristu li bil-sakrifiċċju tiegħu għamel perfetti għal dejjem dawk li huma mqazza. Tajjeb, imbagħad Franġisku wkoll jgħid fejn hemm id-dlam inkebbes dritt id-dawl. L-istess ħaġa l-awtur lill-Lut urina illi Alla kellimna. Alla kellimna b'diversi modi u fi żminijiet differenti permezz tal-profeti, imma f'dawn l-aħħar ta' żminijiet kellimna biblu li għamlu l-werriet tal-ħwejġ kollha. Alla ikkomunika magħna biex ma jħalliniex fl-injoranza spiritwali, ma jħalliniex fid-dlam. Il-Vanġelu jgħidilna illi fuqhom żerna id-dawl. Id-dawl żerna fuqna, aħna rċivejnieh llum nitennew fih. Imbagħad ukoll fejn hemm id-dubju fidi vera fik. L-awtur infatti kitibha littra speċifikament għax kien hemm diversi nies fil-kongregazzjoni li kien għadhom dubjużi. Kienu għadhom mhumiex deċiżi għall-aħħar isegwux lil Ġesu tajjeb fis-suffiċjenza tiegħu jew forsi jibqgħux fis-sistema antika tal-Ġuddajiżmu bit-tempju u bl-offerti u bil-festi u bil-tradizzjonijiet Lut. L-awtur qed iħeġġiġhom u jħeġġeġ ilna wkoll biex nieqfu għal Ġesu. Nagħmlu l-istan tagħna ċara, il-dubju li nqogħdu nperpru issa m'għadux. La darba arafna illi Ġesu huwa il-profeta tal-Alla, u l-qassis il-kbir mod li lilna b'xejn minn Alla u għas-sultan ta' dejjem allura il-lealtà tagħna da tkun esklusivament lejh u lejh biss. Tajjeb? Franġisku wkoll jgħid għamilni sit strument ta' sliem. Wa tajb li nkunu nies li nġibu sliem, li naħdmu sliem ma' ħaddieħor mhux li naqanqu l-ġlied u t-tilwim, imma li nġibu sliem. Biex nġibu sliem, biex nkunu strumenti ta' sliem, irridu nkunu l-ewwel reċipjenti ta' sliem. L-ewwel li rridu nirċievu sliem minn għand Alla biex minn dak li nirċievu mbagħad ngħadduh lil ħaddieħor. Issa Alla ta' sliem
jgħidilna li ġab lura mill-imwiet Sidna Ġesu ir-raj il-kbir tan-naġ bid-dem ta' Patt Etern ifornikom kull ħaġa tajba. Hawnhekk qed jipponta li l-istess Alla illi kellimna matul il-ġenerazzjonijiet permezz tal-profeti, tajjeb Alla ma telaqx il-bniedem waħdu. Alla jfittex l-bniedem. Alla irid ix-xirka u l-ħbiberija tal-bniedem. U għalhekk Alla ikkomunika magħna. Alla ikkomunika magħna b'mod suprem permezz ta' Ibnu Ġesu. Li qal min jara lili jara lil missieri. Okay? U allura dan l-istess Alla li tkellem u Alla taslim. U Alla li jrid li aħna nduru lejh u nirċievu sliem minn għandu. U l-awtur ta' din il-paċi. Mhux aħna illi ħdimna għalija, imma huwa hu bl-inizjattiva tiegħu illi tajjilna. Fl-Ittra Rumani infatti jgħidilna issa mela billi aħna ġustifikati bil-fidi, ċoe Alla ddikjarana ġusti fuq il-merti ta' Ibnu Ġesu Kristu, għandna sliem ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Li bih ukoll għandna dħul jew għandna aċċess f'din il-grazzja illi fija ninsabu. Tajjeb, Alla ddikjara illi issa għandna sliem miegħu l-avversità l-għadwa li kien hemm darba meħabba dnub Alla neħħa l-kawża ta' din l-avversità. Neħħa dnub, id-dnub tagħna samru mas-salib. Samru mas-salib. U Kristu ħareġ rebbieħ fuqu, il-prova ta' dan hija li Kristu qam minn bell-imwiet mat-tielet jum. U ta' provi konvinċenti lill-disċipli tiegħu li ta' bilħaq kien rebbieħ fuq il-mewt, fuq id-dnub, fuq Satana, fuq l-infern, fuq kull ma huwa kontrina. Alla ħadem is-sliem għalina. Alla ħadem favorina storikament. Nħarsu lura u naraw x'ġara. Tajjeb, u l-ittra lill-Lut infatti hija spjegazzjoni teoloġika tajjeb tal-istorja tal-Kalvarju. Tajjeb, meta arrestaw il-Ġesu, ħaduh ġuri, ikkundannawh għal-mewt, qabbew bis-salib, ġarru sal-Kalvarju, samruh mas-salib, għajruh, ikkalpestawh, tajjeb, finalment miet, ikkonfermaw mewtu billi daħlu l-lanza fil-kustat tiegħu, tajjeb imbagħad ukoll tifnuh. Da kollu l-ittra lill-Lut tispjegana xi fisser da kollu. Ifisser li Alla ħadem is-sliem magħna. Dakinhar stess, meta Ġesu miet il-purtiera tat-tempju ġarala. Iċċartet minn fuq s'isfel u għal-emil talla. Kieku ċarrat tal-bniedem kien jibda minn isfel u jibda jċarrat il-fuq. Ma kienet l-emil talla. Alla fetħilna triq għal għandu, triq ħajja u triq ġdida permezz ta' Ġesu Kristu. Alla ħadem favorina. Ħadem favorina u rina kemm hu favorina billi qajjem mill-ibnu sabiex ikun ir-raj il-kbir tan-naġ, biex ikun ir-ras ħaj tagħna. Alla qajmu u miegħu qajjem il-dawk kollha illi jafdaw fih. Il-dawk kollha li jirrikorru għand Ġesu Kristu, jaħarsu lejh u jarawh bħala it-tweġiba, ir-remedju ta' għad-dnub tagħna Alla qajjimna miegħu. L-awtur irid ħanejdok fl-aħħar fil-konklużjoni tal-ittra tiegħu, tajjeb, qiegħed jitlob din it-talba, hija attwalment talba. Alla ta' sliem li ġab, ifornikom kull ħaġa tajba biex tagħmlu l-volontà tiegħu. Irid jiffukalna illi issa mindu Alla rebaħna lih innifsu. Tajjeb, u inkurunana bis-sliem tiegħu, m'għaddix miġġildin miegħu, issa kif ħajrnexxielna inkomplu mexjin sa tmiem sal-aħħar nifs ta' ħajjitna. L-awtur jgħidilna li Alla jfornikom. Alla jfornikom kull ħaġa tajba. Però ipoġġu quddiem għajnejna l-ewwel qabel kollox ipoġġu quddiem għajnejna ir-raj il-kbir tan-naġ. Naġa min-natura tagħha hija kreatura stupida. Ignoranta, ma taf xejn. Tidħol fl-inkwiet, taħrab, taqa' ġo fondoq faċilment. U għalhekk naġ għandhom bżonn raj. Altrimenti ma jfendux weħidhom. Ir-raj il-kbir tan-naġ. Meta tgħidu l-kelma pastor huwa raj. Tajjeb? Huwa raj taħt is-supremazija tar-raj il-kbir
Għalhekk ngħidu li l-Knisja għandha ras wieħed u għandha raj wieħed li huwa Ġesu Kristu. Ġewwa Ġesu Kristu. Ġesu Kristu li wedna imqar qabel ma tela lura fis-smawiet jiena nibqa' magħkom dejjem sa tmiem iż-żmien. Ġesu huwa raj preżenti mal-merħla tiegħu. Huwa raj ukoll raj potenti. Mhux raj li għandu rieda tajba però mbagħad m'hemmx tagħmel għax ma tantx għandu qawwa, huwa raj b'saħħtu. F'Ġwanni 10 meta Ġesu tkellem dwaru nnifsu jgħid illi ħajti ħadd ma joħodili. Iż-żejna tiegħu minn innifsi u rrid illi jagħti ħajtu. Il għaliex għaraf illi ħajtu kienet riskatt, kienet il-ħlas ta' prezz infinit illi altrimenti aħna ma stajniex inħallsu. Bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma ġie biex jaqdi u jagħti ħajtu bħala fidwa jew riskatt għal ħafna. Għalhekk hawnhekk jgħid ħadd ma jħoddi l-ħajti, imma jien nagħtiha minn innifsi. Għandi s-seta nagħtiha u għandi s-seta nerġa' noħodha għax dan il-kmandament jiena rċivejt mingħand missieri. Ġesu ħadem ħaġa waħda ma qalla l-missier sabiex attwalment il-fidwa tagħna ssir realtà. Huwa raj potenti. L-omnipotenza talla kien hemm bżonn biex taqlana mill-mewt tad-dnub. Huwa raj potenti huwa wkoll raj mimli imħabba. Għalhekk aħna m'għandniex il-vizzju illi inħarsu lejn nies oħra jew nitolbu lil qaddisin. Għaliex? Għaliex Ġesu huwa raj mimli imħabba li jifhimna. Vers 11 tal-istess kapitlu jgħid jien huwa r-raj tajjeb. Ir-raj tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu xi prova aħjar minn din għandek biex tikkonferma li Ġesu ta' bilħaq iħobbok. Ta' ħajtu imħabba akbar minn din ħadd m'għandu. Jgħidilna illi wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intu ħbiebi jgħidilna jekk tagħmlu dak li jiena nordnalkom. U allura nistgħu nikkonfermaw li nfusna kemm ta' bilħaqija rabta reali din li għandna ma' Ġesu Kristu. Skont kemm aħna nobduh. Jekk inti tajt, Ġesu jħobbni, imma mbagħad tibqa' tafeċ, tibqa' titraskura l-kmandamenti talla, m'għandek ebda ħajra li tobdihom, Ġesu jgħid m'intix il-ħabb tiegħi. Għaliex? Il-għal Ġesu rebaħna biex ikun is-sultan fuqna, biex ikun ir-raj li attwalment imexxina lejn il-nixjat tal-ilma, mhux biex nagħmlu l-ħsara fuqna nfusna. Huwa raj ukoll teneru. Raj teneru. L-argument huwa li nitolbu lil Marija għax Marija hija li tifhimna. Le, Ġesu meta ra n-nies illi kienu ilhom ġejjin warajh, tajjeb u għalilhom għatuhom xi jieklu, m'għandniex. Imma tħassarhom għax rom bħal naċ mingħajr raj. Ġesu huwa raj teneru. Jissimpatizza mad-djufijiet tagħna. Rajna diġà fl-ittra lill-Ebrej kapitlu 5. Bħala qassis il-kbir jissimpatizza għax għadda mill-istess esperjenzi li ngħaddu aħna minnhom. Vera? Huwa raj teneru. Mqar f'Iżajja 40 vers 11 jgħidilna illi bħal raj jira l-merħla tiegħu. Il-ħrief jiġmagħhom fid-driegħu u jġorrhom fih danu u jmexxi qajl lil dawk li jreddaw. Ġesu jafna personalment, jaf il-ġufijiet tiegħi, jaf iċ-ċirkostanzi tiegħek u kapaċi jitratta magħna b'mod personali. Mhux massa ta' bilħaq il-mifdija minn Ġesu Kristu huma numru innumerabbli. Innumerabbli li ma jngħaddux, però jafna personalment. Smijietna u miktubin fuq il-kef ta' jdej u ġvera. Ġesu wkoll raj li għandu relazzjoni qrib tagħna, relazzjoni qrib. Ta' bilħaq Ġesu huwa fuq l-eminja Alla, fl-ogħla smawiet. U jirċievi l-qima mill-anġli, il-prinċipati u s-setat, imma huwa wkoll qrib tagħna ma jħallina qatt fejn tnejn jew tlieta jinġemgħu f'ismi, hemm jien ninsab f'nofshom. Ġesu huwa magħna bl-ispirtu tiegħu.
Fi Ġwanni 10 vers 14 jgħidilna jien war-raj tajjeb. U naraf in-naċ tiegħi. U ninaraf minn dawk li huma tiegħi. Ara, dik ċerta intimità, dik ċerta relazzjoni, mhux mill-bogħod, ma' relazzjoni wiċċ imbuċ. Min jimxi fil-qrib ma' Ġesu Kristu jaf hawnhekk x'qed nitkellem. Il-qrubija, il-komunjoni, il-ħbiberja mill-qrib illi wieħed jista' jkollu ma' Ġesu Kristu u jaraf lilna u aħna narfu lilu. U jaraf lilna skont imħabtu, infatti jgħid illi isejjaħ in-naċ tiegħu bisimhom u jmexxihom barra. Ġieli kalkom x'taqsmu jew kontu tafu xi raj li kellu n-naċ tas-suf ġifieri? Ir-rajja jħobbu isemmu n-naċ tagħhom. Missier kien rabbi żewġ naġiet. Waħda minnhom kien pereżempju jisimha mod u l-oħra ieħor. Issir tħobbhom in-naċ. U Ġesu l-istess ħaġa, insejħilhom bisimhom. Jafek bismek, qed isejjaħlek bismek biex timxi warajja. L-aħjar l-oħla romanz li wieħed jista' ikollu. Ħafna drabi nfittxu l-imħabba bejnietna l-bnedmin li xi ħaġa tajba. Wara ħafna minnha huma miżżewġin, kemm ħabba ta' livell imma l-ogħla livell hija li tkun maħbub minn Alla nnifsu x'vera. Raj potenti minn l-mħabba tenru iżomm relazzjoni qrib magħna ma' raj għall-eternità. Għaż-żmien u għall-eternità. Min kien hawn l-erba' li għaddew rajna dik il-viżjoni tal-Knisja, il-Knisja trionfanti fis-smewwiet. Il-Knisja li waslet fejn għandha tasal, fil-preżenza tagħha. U rajna li ma jkollhomx aktar ġuħ u lanqas aċċ u lanqas tiddix fuqhom ix-xemx u lanqas ebda sħana tikwi għax il-ħaruf li hu f'nofs it-tron jirajhom u jmexxihom lejn ejjun ħajjin ta' ilmijiet u Alla jimsaħ kull dema minn għajnejhom għall-eternità. Il-qagħda kelma waħda bil-Malti inkonċepibbli, il-qagħda il-barka inkonċepibbli li għad ikollna għall-eternità fil-preżenza ta' dak li ħabna. Raj il-kbir tan-naċ. David kellu diġà titwieqa ċkejkna ta' xi fisser da kollu meta qal il-mulej war-raj tiegħi xejn ma jqosli. Konklużjoni tiegħu kienet waħda loġika u tajba. La darba l-mulej war-raj tiegħi mhu ħansofri minn ebda nuqqas. Ma ġej nitkellmu forsi ma jkollokx flus biżgħet fil-but jew is-saħħa tiegħek tibda tonqsok, dal-affarijiet ta' id-dinja jgħaddu. Il-mulej war-raj tiegħi xejn ma jonqosni ħdejn l-mijiet ta' serħan imexxini, ipoġġini fil-merat ħadru, rasi jidlik li biż-żejt, iful il-kalċi tiegħi. Il-ħatar tiegħu huwa wens għali u ġvera. Mejda tħejja li qoddim l-edewa tiegħi. Tas-sew tjieba u l-ħniena jimxu warajja il-jiem kollha ta' ħajti. U jiena nammar fid-dar tal-mulej il-jiem kollha. Jew għall-eternità. Dak li David ingħatalu biex jesperjenza tant żmien ilu llum nifhmuh perfettament. Għaliex il-raj il-kbir der għex fostna, kisibna lih innifsu u issa permezz tal-Evanġelju imxandar mal-erba' tirjaħ tad-dinja tajjeb li anke aħna involuti biex ngħadduh il-ħadd ieħor Ġesu qed jirbaħ lin-niesu u jiġmagħhom fil-merħla tiegħu. Dan ddikjarah mqar meta kien għadu fostna, meta qal għandi naċ oħra li mhumiex minn din merħla, naċ li mhumiex Lut. Il-dawn ukoll jeħtieġ li nsejħilhom biex ikun hemm merħla waħda u raj wieħed. Għalkemm il-Knisja, għalkemm quli Alla bħalissa huma magħrufin b'diversi laqmijiet u ismijiet, Luterani u Metodisti u Anglikani u Battisti u Presbiterjani u Riformati, tajjeb, però dawn huma kollha minħabba id-djufija preżenti tagħna.
Alla jafna. Alla jafna aħna. Nis jistaw jituna 1000 tikketta, jituna kemm iridu. Tifhem? Però Ġwan qal, araw, bliema mħabba ħabna l-missier, illi nissejħu li Alla. Dak hu l-isem vera tagħna. U li Alla. U li Alla. U għadu ma derx se nkunu. Ma nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu, għax narawh kif inhu. U dik it-tama tagħna x'vera. It-tama tagħna illi Alla li beda dan ix-xogħol tajjeb issa ħajkomplih fina. Ħajkomplih fina, Alla ma jixbax minna. Il-paċenzja u s-sabar ta' Alla tajjeb huma lilin mill-komputazzjoni umana. Anzi Alla jissapporti lill-uliedu ħafna iżjed minn-nies mitlufa, għax in-nies mitlufa jgħixu fid-dlam. Ma immaġinaw kemm Alla jissapportik. Kemm għalmek u għadek stinat jew stinata. Għadek tirreżisti l-ispirtu tiegħu, Alla jieħu paċenzja bik. Però rid narrafkom, skont kif qed jgħidilna dan l-awtur li Alla kapaċi ifornina b'kull ħaġa tajba sabiex nagħmlu r-rieda tiegħu. U din hija triq miftuħa għalina li Alla li ħaddem is-salvazzjoni għalina fil-passat. Issa jaħdimha wkoll fina. Jaħdimha fina biex ma nibqgħux l-istess tip ta' nies illi konna qabel. Imma kompli jitrasformana, kompli jibdilna fi xbija ta' ibnu Ġesu Kristu. Alla ifornikom qed jgħid, ifornikom, ġifieri jagħmlilna kompluti. Jara n-nuqqas fina tajjeb u dak in-nuqqas jeliminaħ. Alla huwa Alla illi ta' bilħaq iwassal ix-xogħol tiegħu għat-tmiem xieraq tiegħu. Għatemem? Ħafna drabi u anke nistgħu naraw bajnejna dak li jibda jibni u jew forsi jispiċċaw l-flus jew jiddejjaq ma jibqax jibni u jħalli l-binja nofsa lesta. Tajjeb, il-Knisja tagħla mhix hekk. Il-Knisja tagħla qed tinbena aħna ġebel ħaj kif jgħidilna l-Apostlu Pietru, ġebel ħaj f'din l-istruttura tat-tempju li Alla qed jibni, li fih tat-tempju hu se jkun infaħħar u magnifikat għall-eternità. Għalhekk l-Apostlu Pietru jgħidilna illi Alla ta' kull grazzja, li se jħilkom għall-glorja tiegħu ta' dejjem bi Kristu Ġesu, wara li tkunu batejtu ftit, iwettaqkom, iqawwikom, isaħħaħkom u jqiegħdkom fuq sisien sħaħ. Qed jenfasizza għal darbtejn tlieta illi Alla kapaċi iwassal ix-xogħol tal-fidwa tiegħu għal perfezzjoni. Għal perfezzjoni. U allura imissna nħarsu lejn Alla illi diġà tagħna turija ċerta illi hu favur tagħna jekk Alla umana. Min jista' jkun kontra tagħna? U li ma frankajx l-istess ibnu imma taħlina l-koll. Kif ma jtinix bxejn il-ħwejġ kollha? Jatina l-ħwejġ kollha. Alla mhux Alla fqir. Alla mhux Alla illi ittieħ ħaġa biex jagħtik ħaġa. Alla u Alla Sinjur. U Alla l-imbierek. U Alla ġenerus illi jagħti bl-abbundanza. Jagħti bl-abbundanza. U allura huwa Alla attiv fina. U Alla illi mhux sejħilna imbagħad jabbandunana, jew jitlaqna, jew jixba minna. Aħna nixbaw minn xulxin. U allura għalhekk hemm id-divorzju x'vera, x'nixbaw minn xulxin. Imma Alla tal-patt. Alla tal-patt, Alla li jonora kelmtu. Alla li jżomm il-weda tiegħu. Mhuwiex bniedem bħalna Alla biex jikteb, jew jgħid ħaġa imbagħad iwettaq xi ħaġa oħra. Alla u Alla attiv fina. Per eżempju l-Apostlu Pawlu wkoll jgħid aħdmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u trejt għax hu Alla li qed jaħdem fikom. Xi ħsieb? Aħdmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u trejt. Meta l-idea hija bħal bidwi li għandu għalqa, tajjeb, u x'jagħmel bdil għalqa? Ma jistemmu Jon Sofija. Imma għalqa qiegħed hemmhekk biex taħdimha vera, biex taħdimha. Biex inti tażaqha, tħawel fija, issaqqi, tawwet, jekk tafu x'ġifieri tawwet. Imma mbagħad finalment ukoll taħsad l-uċuħ. Taħsad il-wiċċ tar-raba. Ikollok xtieħu d-dar biex tiekol. Dak huwa l-iskop tar-raba, tal-għala, li taħdimha.
Alla diġà tagħna s-salvazzjoni. U qed jgħid in-nisa ħadmuha. Daħħalna f'għalqa u din l-għalqa hija għad-dispożizzjoni tagħna. Naħdmuha biex inkabbru il-frott fiha. Xi frottu? Huwa l-frott l-Ispiritu Santu nnifsu jaħdem fina, l-imħabba, il-ferħ, is-sliem, il-ħlewwa, il-manswitudni, l-umiltà, il-fedeltà, it-tjieba, il-kontroll fuq nafusna. Dan ma kollha virtujiet, frottijiet l-Ispiritu Santu jaħdem fina. Dak li Alla ħadem għalina fuq il-Kalvarju issa jaħdmu fina. Imsalbin ma' Kristu għal passjoni tad-dinja sabiex inkunu nies id-dedikati għal Alla. Aħdmu is-salvazzjoni, mhux aħdmu għas-salvazzjoni. Permettuli, il-Knisja Kattolika hekk tħobb titraduċi bi żball sfaxxat u b'nuqqas ta' integrità taqleb il-kliem ta' Pawlu u tagħmlulu aħdmu għas-salvazzjoni tagħkom. Biex iġiba taqbel ma l-idea ta' mertu, timmerita l-maħfra, eccetera. Żball faħxi. Żball faħxi. Pawlu qed aħdmu is-salvazzjoni tagħkom, is-salvazzjoni hija diġà tagħna. Alla diġà frinna. Alla diġà akkwistana lil nnifsu. Imissa aħdmu għal-għalqa. Għaxu Alla li qed jaħdem fikom. Mela, jien responsabbli illi infittex inkunu obbedjenti u għaliex ir-raġuni għadin. Alla qed jaħdem fikom. Mur spjegati. Mur fissira. L-inċentiv li għandi biex jiena nimxi fedelment bħala disċiplu ta' Ġesu Kristu huwa li Alla qed jaħdem fija. Sew ir-rieda kif ukoll l-emil skont kif joġob lilu. Filippin 2 vers 13, tajjeb? Allu attiv fina, sabiex aħna noġbuh. U din jaħseb jiena, kikonna ngħid, imma jien għalfejn qed nesisti, għalfejn qed ngħix. Min ġurnata, min ġimgħa, min xahar, min sena l-oħra, għalfejn da kollu. Tweġiba sempliċi u sublimi, tweġiba sabiħa u korretta, hija biex noġob il-Alla. Meta ommi kienet tibatni għand is-sor biex nitgħallem id-dottrina, mitna vera lezzjoni tajba. Min għamlek? Għamilni Alla. Għalfejn għamlek Alla? Kienet tittin mistoqsija. Biex narfu, nħobbu u naqdieħ. Wara din il-ħajja mur ngawdiha għal-lejjem. Tweġibiet tajbin, eċċellenti sbieħ. Vera? Alla ħalaqna biex noġbuh. Għax meta noġbuh, niksbu l-akbar għena għalina nfusna. Fil-preżenza tal-Alla hemm milja tal-ferħ. U d-dimu għemax għal dejjem. Il-bnidem li joġob li nnifsu min għalih, huwa liberu u jista' jagħmel li jrid u li jfettillu minn ħadd ma jindaħal. Dak huwa skjaf tiegħu innifsu. Dak huwa miskin. Il-libertà vera mhijiex li tagħmel kif jogħġbok, imma tagħmel dak li jmissek tagħmel. U ċoja ir-rieda tal-Alla. Hekk noġbuh ifornikom b'kull ħaġa tajba ħalli tagħmlu r-rieda tiegħu u jagħmel fikom dak li joġob f'għajnejh. Int m'intix is-sit tiegħek innifsek. Ħajtek mhijiex tiegħek. Inti mixtri bi prezz imprezzabbli. Mixtri bi prezz infinit. U allura issa id-dover tagħna huwa li aħna noġbu l-Alla fil-ġisem u fir-ruħ tagħna. L-Apostlu Pawlu kemm il-darba irrepetih dal-ħsieb. Pereżempju fil-Korintin jgħid illi aħna naħdmu jew nistinkaw jew nagħmlu l-isforz kollu tagħna sabiex sew jekk nibqgħu. U kemm jekk ma nibqgħux, ġifieri sew jekk nibqgħu ħajjin fuq l-art. Jew niddaħlu fid-dar tal-missier, aħna noġbuh. Il-Kristjan huwa jingħaraf għax joġob il-Alla. Mhuwiex laqi illi ħsibu biex jimxi u jaddatta ruħu mal-opinjoni pubblika x'qed jagħmel ħadd ieħor ħanagħmel jien ukoll biex ninoġob man-nies.
Mhux dak il-mandat tiegħu. It-tir tiegħu l-iskop tiegħu li joġob il-Alla, illi sejjaħlu, illi ħabbu, illi wedu wirt etern fis-sema. L-istess Apostlu Pawlu narġa' ngħid, meta kiteb it-Tessalonkin jerġa' jgħidilhom illi nitolbukom ħuti u nħeġġukom f'Sidna Ġesu li bħalma ħadtu minn għandna kif għandkom timxu u toġbu lill-Alla, hekk għandkom tkomplu toktru iżjed u iżjed. Ma tistax tirraġuna u tajt ma qed noġbu biżżejjed. Le, qed gidda fl-Iskrittura, Iskrittura oġbu iżjed u iżjed. Dejjem hemm oqsma li fihom tista' tavvanza. Sakemm qed taħdem l-għalqa dil-parti tal-għalqa waqalek il-ħajt tas-sejjieħ, dik ir-rokna. Titmur is-sewwieħ. U sakemm qed issewwi l-ħajt tas-sejjieħ, dak il-pjanti mhumiex imsoqri, titmur s-saqja. Il-ħajja Kristjana hija ħajja biżla li fija inservu lis-sultan tagħna. Ukoll fuq sfond ta' tbatija. Mhux kollox ħeġina wartu żgħar. Insewa. L-Iskrittura giddibat il-ħaġa. Ġesu stess jgħid f'din id-dinja se jkollkom it-tribolazzjoni, ħajkolkom it-batijiet. Imma għawqadkom għax jiena eħlibt id-dinja. Ir-rebħa finali hija ta' dawk li jinsabu fuq in-naħa tas-sit irxuxtat. Fuq sfond ta' tbatijiet, anke fil-eluq tal-ittra jarra fil-qarret tiegħu kunu għafu li ħuna Timoċi kien meħlus. Li miegħu jekk jiġi malaj qatt narakom. Kien meħlus mill-ħabs. Kien meħlus mill-ħabs. Vera? Għalhekk xogħod jgħidu li l-ittra nkitbet minn Pawlu, però ħana ġenajt ma nafux. Għax Timoċu kien kollega ta' Pawlu, ma nafux. Qatt ma konna nafu intesa, l-awtur intesa. Apposta fil-providenza tal-Alla, la ridna illi l-ittra tkun ta' bilħaq iffokata u ċentrata fuq Ġesu Kristu. Però ħanservuh bit-batija narġa' ngħid. Jekk jidhirlek tista' sservi minn fuq sufan jew minn fuq saqqu komdu m'intix kwalifikata għas-satna tal-Alla. Jussi jgħid li anke wieħed li poġġa jdeh fuq il-moħħriet u jħares lura mhuwiex denju għas-satna tal-Alla. Jekk sidna bata, aħna l-membri tiegħu nippretendu inqas minn hekk. U l-ittra allura biex forsi infakkarkom fija minn kull tip ta' twissijiet. Twissina ħafna, twissina kontra l-isfokar tal-fidi. Illi nibdew ħarsu band oħra, flok ma jkollna l-ħarsa tagħna iffukata fuq Ġesu Kristu nħarsu band oħra. L-ar ħaġa se tagħmel. Tajjeb? Tafu li għan Pitter, ġili kelli xaħat id-dar u nurreċi pittura u jgħli jikmu sabiħ il-frame. U dak l-ħar insult. L-ħar insult. Najt, il-frame ma jiswa xejn. Il-pittura biħu minn ħajra xorta. U dikja Kristjana iffukata fuq Ġesu Kristu. Veru bejnietna nsemmu l-Pietru, l-Pawlu, l-Mattew, l-Isaija, dawn Alla inqeda bihom biex jarrafna l-eċċellenza ta' ibnu Ġesu Kristu. L-isfukar tal-fidi, it-traskuraġni. Kemm wissiena l-awtur dwar traskuraġni spirituali le nidu kollox for granted, las spirituali, tibda tibred, tibda tonqos miż-żelu tiegħek, l-apostasija l-ħarħaġ, l-apostasija. Għandu twissijiet solenni illi nistaw nibdew, nisiw nafu l-verità, niprofessawa, pero mbagħad għal xi raġuni oħra nitilqu kollox. L-awtur ukoll għandu ħafna tħeġġiġ. Ġiġi meta nħeġġu lil xulxin. Inkoraġġiment. U fihom kollha għandu 13, fihom kollha juża aħna jinkludi lil nifsu mal-kongregazzjoni tiegħu il għaliex jaraf illi il-kol kemm aħna għandna bżonn l-inkoraġġiment. Il-kol kemm aħna rridu nitalmu ngħixu bil-fidi, motivati mill-rabta tagħna ma' Ġesu Kristu.
kif tgħix bil-fidi? Skont il-ittra tgħix bil-biża, ġifieri fil-biża tal-Alla, b'diligenza, b'kunfidenza fih, bis-sinċerità, bil-perseveranza, bil-grazzja, bis-separazzjoni mid-dinja u billi tagħtih qima fil-verità. Ħanaraw daqsxejn dawn l-eżortazzjoni għaliex huma ta' bilħaq kważi huma summary tajba tal-ittra. Fakkarkom però l-ittra hija ħajdu hekk turina s-suffiċenza ta' Ġesu Kristu. Turina li bih u bih biss aħna għandna l-maħfra u bih u bil-ħila tiegħu biss se naslu fit-dar tal-missier. Però dawn l-eżortazzjoni jgħoddu ħafna għal matul il-pellegrinaġġ tagħna. Din l-idea ta' pellegrinaġġ l-awtur isemmija wkoll. Abram illi sejjaħ kien jgħix fit-tinet bħala pellegrin, ma kellux art stabbli tiegħu. U l-istess ħaġa aħna. Ħanarawhom waħda dawn l-eżortazzjoni. L-ewwel waħda f'kapitlu 4 fejdina mela. Fil-waqt li jamħollija weda biex nitlu fil-mistrieħ tiegħu, ħanoqogħdu attenti li ma jkunx hemm xi ħadd minnkom jidher li jkun naqas minna. Mela Alla poġġa qudiemna il-mistrieħ tiegħu, il-mistrieħ etern. U jgħidina qogħdu attenti illi ma jkunx hemm xi wħud minnkom u dit tiġri f'kull kongregazzjoni. Jkun hemm dawk il-ftit illi assoċjati mal-Knisja jattendu però ma jippossedux il-mistrieħ. Jew għax huma prużuntużi, jew għax għadhom ma tgħallmux, jew għax għadhom ma jafux x'in il-vera indiema, u fiduċja f'Ġesu Kristu, jridu noqogħdu attenti. It-tieni jgħid ħanirsistu mela biex nitlu f'dak il-mistrieħ. Ħanirsistu. Dal-aħħar tkellimna dwar għamlu kull sforz jgħidilna Ġesu biex titlu mill-bib id-dejja għax ħafna jippruvaw jitlu imbagħad ma jkunux jistgħu. Aħna bħala bnedmin kapaċi nkunu ħaddiema u li naħdmu u nkissru saħħitna tliet ġobbijiet, mela. Tifhem, imma mbagħad spiritwalment nkunu għażiena daqs ma nafxiex. Ħanirsistu hawnhekk biex nitlu f'dak il-mistrieħ sabiex ħadd minnkom ma jaqa' billi segwi fuq l-istess eżempju ta' diżubbidjenza. Fkarhom illi isma' l-Lut li nħarġu mill-Eġittu bħala poplu talla, mietu kollha fid-deżert. Għaliex? Għax ma bdewx il-Alla, ma fdawx. Meta qallhom itlu fl-art, tajtilkom, beżaw. U l-istess ħaġa jista' jiġri lilna. Imbagħad ukoll inkoraġġiment ieħor jgħidilna mela billi għandna Assis il-kbir li għadda mismewiet, Ġesu binalna. Ħanżommu ferma l-istqarrija tal-fidi tagħna. Int li tajt li temmen Ġesu. Kemm temmen b'konvinzjoni. Kemm int ferm fija din. Qabel ma nkun nafu li aħna ta' bilħana appartinu Ġesu Kristu. Ġesu għamilna tiegħu, għamilna saltna għalih. Saċerdozju għal Alla. Maħniex ħankunu kapaċi illi inservuh b'konfidenza. Ħanżommu ferma l-istqarrija tal-fidi tagħna. Imbagħad jgħid ukoll aktar tard ħanżommu sħiħ l-istqarrija tat-tama tagħna bla ma nivvaċillaw. Għax fidilu dak li wieħed. Tivvaċilla ġifieri tmur minnaħa l-oħra, bħal pendlu. Tmur minnaħa l-oħra. Jew bħal bin-nur fuq il-bed. Ma kull buffura riħ idur. Tifhem? Alla jridna nkunu sodi. Ħanżommu sħiħ l-istqarrija tat-tama tagħna. X'tama għandna? Tama illi fl-eternità se nkunu fil-preżenza tagħna. Ħankunu formaw parti minn dik il-folla innumerabbli li ġwanni ra imdawra madwar it-tron tagħna u tal-ħaruf. Ħanżommu sħiħ l-istqarrija tal-fidi tagħna. Imbagħad jgħidilna wkoll ħanersqu mela bil-konfidenza lejn it-tron tal-grazzja. Sabiex nirċivu ħniena u nsibu grazzja s-sukkors tagħna jew għall-għajnuna tagħna fi żmien opportun. Nużaw ħafna din l-inkoraġġiment meta niġu biex nitolbu. Ħanersqu lejn tal-grazzja, vera. Imma hawnhekk qed jgħidilna li bħala nies tajjeb irridu inħarsu li Alla bħala Alla ta' kull grazzja, Alla li huwa disposta għalina, iridna.
U jridna illi nkunu fil-qrib miegħu. Ħanersqu mela bil-konfidenza li tron tal-grazzja. M'għadux tron ta' ġudizzju. Alla sar missier tagħna. Lest li jagħtina l-ħniena tiegħu, ħniena kontinwa tiegħu. Imbagħad jgħid ukoll ħanħallu it-tagħlim elementari dwar Kristu u ħanaddu l-maturità. Dan inkoraġġiment jgħod għal ħafna minna. Irridu ngħaddu għal maturità. Ma nistgħux nippretendu li jien issa supposti nies evanġelika, però nibqgħu trabi fil-fidi. Mingħajr aptit, mingħajr entużjażmu, mingħajr ħeġġa. Bdilt il-kamp minn dal-kamp tħalt fieħor, però m'għandux ikun hekk. Rridu ngħaddu għal maturità, mhux nibqgħu trabi. Imtajrin lawlu li minn kull rieta dottrina, imma nikbru fl-istatura sħiħa tagħna, mhux vera. L-awtur jgħid ukoll ħanersqu b'qalb sinċiera bl-assigurazzjoni sħiħa tal-fidi. Ħanersqu b'qalb sinċiera jew biċ-ċertezza sħiħa tal-fidi. Alla jridna nersqu lejh. Jridna nersqu lejh għax nafu li bil-medjatur provdut Ibnu Ġesu it-triq hija miftuħa. It-triq hija miftuħa. Inkwantu il-mixja tagħna u l-relazzjoni tagħna ta' bejnietna jgħidilna wkoll ħa nikkonsidraw kif nistimulaw lil xulxin għall-imħabba u l-opri tajba, bla ma nabbandunaw il-ġmieħ tagħna nfusna flimkien. Din hija xi ħaġa espressament Alla jrida. L-uliedu fi kwalunkwe lokalità jinġamgħu flimkien bħala familja waħda sabiex nixprunaw il-xulxin. Sabiex Alla jinqeda bina ħalli jekk wieħed forsi jidher kajman jew ejja jew nigżu l-xulxin. Ħalli nibqgħu niġru il-tiġrija tal-fidi li hemm qudiemna. Kif nixprunaw il-xulxin għall-imħabba u l-opri tajba. Biex aħna nkunu utli f'din id-dinja li fiha qegħdin ngħixu. F'kapitlu 12 imbagħad jgħidilna mela aħna billi aħna mdawrin bi sħaba kbira ta' xhieda ħanwarbu kull xkiel u d-dnub li tant faċilment ifixkilna. Ħanwarbu kull xkiel. Konsidraw din. Jekk hemm xkiel, jekk hemm xi tfixkil, xi impediment li qed iżommok lura milli tagħti il-massimu tiegħek għal Alla. X'inhu da? Identifikah u warbu. Kun kuraġġuż biżżejjed. Itlob il-Alla biex jgħinek, jagħtik l-abbiltà. U stess wiedna li hu ifornina għal kull ħaġa tajba biex nagħmlu r-rieda tiegħu. Però xkiel, jekk hemm tfixkil u qegħdin ngħixu bih, dak it-tfixkil ħajsi isu mażra ma' saqajna. Illi rridu forsi niġru ma tistax għax hemm xi fixklek. U jista' jkun kwalunkwe ħaġa. Kwalunkwe ħaġa. It-tfixkil jista' jkun nuqqas ta' talb. It-tfixkil jista' jkun li qed tintilef tant attivitajiet bla sens u trivjali u bla importanza illi qed taħli ħajtek. Qed taħli ħajtek. L-awtur mbagħad jgħidilna ħaniġru bil-perseveranza it-tellieqa qiegħda qudiemna fil-waqt li niffissaw ħarsitna lejn, ovvjament, lejn Ġesu, li huwa l-awtur u l-perfezzjonatur tal-fidi tagħna. Ħaniġru bil-perseveranza. Rridu niġru u niġru u niġru avolja r-riħ, avolja r-rifnu huwa kontrina. Rridu nibqgħu niġru kontra l-kurrent. F'din id-dinja dejjem kontra l-kurrent, għax id-dinja hija avversiva l-Alla. Minu ħabib tad-dinja u għadu ta' Alla, vera jew le? U minu ħabib ma' Alla u għadu ta' id-dinja. U allura rridu bil-perseveranza, bis-sapportu, rridu nagħmlu l-isforz kollu tagħna biex niġru din it-tellieqa. Hija tellieqa għall premju, tellieqa sa tmiem.
telliqa sa tmiem. Tista' tkun maratona tal-Olimpjadi tajjeb u tkun ġrejt u qiegħed quddiem u fl-aħħar titfixkel u taqa' jarda l-bot mill-finishing line. Ma tirbħux il-premju. Ma tirbħux. Għax hija sa tmiem. Hija sa tmiem. Imbagħad jgħidilna wkoll billi nirċievu saltna li ma tistax tkun imreda, ħankunu grati, ħanuru gratitudni li bija nkunu nistgħu nqimu l-Alla b'mod aċċettabbli. B'reverenza u timenza. Ħanuru gratitudni. Il-Kristjan fuq kollox huwa Kristjan grat. Għax jaf li rċieva, kull ma għandu rċevih minn Alla. Pawlu jisfida lill-Korinti jgħidilhom x'għandkom li ma rċevejtuhx. X'għandkom? F'sens, x'għandkom tajjeb li ma rċevejtuhx. Kull ma għandna tajjeb, rċevinih minn Alla. Aħna reċipjenti tal-ħnina tiegħu. U allura rridu nuru gratitudni, rridu navvanzaw fil-gratitudni. Illi l-ħsieb tagħna huwa biss illi jiena ma ħaqniex tal-li għandi. Imma rċevejtu għax Alla kien ħanin miegħi. U bekk b'dik il-qalb grata mbagħad nistgħu nagħtuh qima aċċettabbli lil Alla. F'kapitlu 13 l-awtur jgħid ukoll Ġesu bata barra mix-xadba tal-belt sabiex iqaddes il-poplu permezz ta' demmu stess. Allura ħanoħorġu lejh barra mill-kamp u nġorru l-għajb tiegħu fuq nafusna. Raġunament huwa dan, la darba Ġesu kien irroftat, kien imwarrab lill-poplu. Mkeċċil barra minn Ġerusalem, mobb is-salib u miet mewta ta' għajb fuq il-Golgota. U aħna jridu nagħmlu bħalu. Ma nistgħux nibqgħu jidrina ħanejxu fil-belt mill-qwa mill-bqija tan-nies l-awtu qed jgħidilna ħanoħorġu lejh barra mill-kamp. Mhuwiex il-lok tal-kumdita hawnhekk. Hija l-lok li aħna rridu nrabbu fina li aħna frustieri fuq din l-art. Aħna frustieri, barranin fuq din l-art. Pajjiżna mhux hawnhekk. Alla ħejja belt għal dawk li jħobbuh. Finalment ukoll l-awtur jgħid f'kapitlu 13 ukoll. Permezz ta' Ġesu mela ħanoffru il-ħin kollu sakrifiċċju ta' tifħil lill-Alla, ċoe il-frott ta' xoftejn li jistqarru lill-isma. L-aħħar eżortazzjoni tiegħu. Ħanoffru kostantement sakrifiċċju ta' eloġju lill-Alla. Tifħil lill-Alla. Dan huwa ir-rispons xira għax-xogħol tal-fidwa imwettqa minn Ibnu Ġesu Kristu. Jekk aħna rċivejna l-maħfra tiegħu, jekk aħna għandna l-ħajja eterna, allura rridu infaħruh. Mhux meta jaqblilna? Mhux meta għandna ptit? Jgħidilna ħanoffru kostantement il-ħin kollu. Il-ħin kollu. Kif ħanirreaġixxu għal dan l-inkoraġġiment mis-sema? Se tgħidu bħala indirizzat għalik, forsi laqtitek xi ħaġa, il-kuxjenza tiegħek kelmitek. U l-oħrajn ma tgħidx każ, imma din ħaġa l-punt huwa proprjament għalija. Aħdem fuqu. Aħdem fuqu. Naħseb aħna l-Kristjani l-ar żball u l-aktar żball frekwenti li nagħmlu u għalli nisimgħu u ma nieħdux azzjoni. Irridu nieħdu azzjoni. Irridu nieħdu azzjoni. In-nisa għalmuna hawnhekk. Ma jtittarru fil-mera u jaraw li ċken jirranġaw. U hekk aħna meta nħarsu fil-liġi tal-Alla, li għal-liġi tal-libertà, isa mera, dik il-liġi qed turina x'aħna. Ejjew ma ninsewx x'rajna. U l-ittra lill-Lut hija mimlija inkoraġġiment. Illi la darba Alla laqana u naddafna u aċċettana permezz ta' Ibnu Ġesu. Dan huwa biss ir-rispons xieraq tagħna. Kapaċi ngħixu ħajja li toġob il-Alla, iddedikata li ovvjament iva. U jekk maħniex qegħdin ngħixu l-isfel mir-riżorsi tagħna. Pawlu qal kollox nista' nagħmel permezz ta' Kristu li jfortifikani, kollox nista' nagħmel. Ma kienx qed jgħid
ma kienx qed jgħid li kapaċi tirsa l-qamar jerġa' jiġi lura. Ovvja, il-kuntest jurik. Il-Pawlu kien lest anke jgħix fil-faqar, ġo ħabs, m'għandu xejn, u xortu għadha jkun grat. U xortu għadha jgħid l-qarja tiegħu kemm jien ferħan, u rrid nkunu ferħanin bħali. Dik hija l-isfida qudiemna. Illi napprezzaw il-għana, r-rikkezzi insondabbli li huma fi Kristu Ġesu, għax altrimenti nkunu kapaċi naffrontaw kull sfida fil-ħajja. Kull sfida, bi gratitudni li Alla. Kollox nista' nagħmel permezz ta' Kristu li qawwini. U għaliex notaw kif tintem litra. B'sempliċi sentenza mill-isbaħ, il-grazzja tkun magħkom il-koll. U dak li għandna bżonn. Dak li għandna bżonn. M'għandniex bżonn ħafna riżorsi, m'għandniex bżonn ħafna gadgets u ħafna kummedji, xejn minn da. Bil-grazzja. Pawlu irċieva dik il-lezzjoni wara li dam jitlob mulej naħħi l-xewka minn ġismi naħħieli. U Ġesu fl-aħħar rispondi għallu il-grazzja tiegħi. Hija suffiċjenti, hija biżżejjed għalik. Biżżejjed għalik. U allura ninsabu fejn ninsabu? Kollha ninsabu f'dak differenti, però finalment ninsabu għaddejjin minn dinja għal dik li jmiss. Li se tkun sabiħa b'mod inkomparabbli. B'mod li l-immaġinazzjoni tagħna ma nistgħux illaħqu. Xi prepara Alla għal dawk li jħobbuha. Amen.